Għażilna it-tema nagħmlu differenza għaliex naħsbu illi f'dawn is-sentejn ta' Gvern Laburista il-Partit Nazzjonalista l-Oppożizzjoni minkejja d-diffikultajiet kollha, minkejja l-problemi kollha li ltqajna magħhom, minkejja illi għandna 9 siġġijiet distakk bejn l-Oppożizzjoni u l-Gvern, bil-Gvern illi qed jopponi illi jkollna żewġ siġġijiet oħra, xorta waħda irnexxielna nagħmlu d-differenza. Eżempju ċar ta' kif il-Partit Nazzjonalista rnexxielu jagħmel id-differenza kienu huma proprju l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-Gvern Laburista kien iddeċida waħdu li jikkanċella dawn l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li se jkunu din jisiru din is-sena bis-saħħa tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil bis-saħħa tal-Oppożizzjoni dan il-Gvern illum qiegħed jagħmel l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Irnexxielna wkoll nikxfu l-ikbar skandlu ta' dan il-Gvern Laburista, l-iskandlu tal-Caffè Premier kif kellek l-Awditur Ġenerali stess illi jakkuża lill-Gvern b'nuqqas ta' trasparenza, b'nuqqas ta' kontabilità bis-sem dirett tal-Prim Ministru Joseph Muscat.